Jannar huwa x-xahar abbinat mal-Valletta Baroque Festival. Dan kif matul dan ix-xahar f'pajjiżna se jittellaw aktar minn 30 kunċert f'postijiet barokki differenti madwar Malta. B'numru minnhom se jsiru fit-Teatru Manuel fil-Belt Valletta bejn il-11 u 28 ta' Jannar. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret propju fit-Teatru Manuel tħabba li dan il-festival li issa daħal fit-12 l-edizzjoni tiegħu se jkun mifrux fuq 3 ġimgħat u se jsir f'aktar minn 15-il post differenti madwar Malta. Festival li se joffri programm artistiku b'saħħtu li jinkludi l-ikbar ismijiet tal-mużika barokka, varjetà wiesa ta' konċerti għal nies ta' kull età. Id-direttur artistiku ta' dan il-festival Kenneth Zammit Tabona spjega kif pajjiżna għandu attrazzjonijiet mill-isbaħ li se jservu bħala sfond biex jittellaw numru ta' programmi mużikali barokki, fosthom il-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Palazz tal-Verdala u dak ta' San Anton u l-Mużew Marittimu Malti. Programmi mżewwaq kemm jista' jkun li hemm affarijiet differenti, pereżempju hemm ir-rock, hemm il-jazz, hemm varjazzjonijiet, hemm ħafna mużika li hija traskritta u mużika wkoll l-autentiċità fuq harpsichords u strumenti barokki. Hemm 30 konċert, hemm varjetà enormi u kif għadt hemm xi ħaġa għal kulħadd. Matul dan il-festival se tkun qed tispikka l-mużika tal-kompożitur u mużiċist Johann Sebastian Bach. Bach huwa kif tajt kif jgħidu Alla tal-mużika. Das kemm kien prolifiku, das kemm il-mużika tiegħu hija pura li tista' ddoqqa kważi fuq kollox, anke pritoponi dawk il-fliex kien li għamlu everything, it's pure music. Huwa kif tajt the father of music. Waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet indaqqu siltiet mużikali barokki mill-Maestro Michael Laws. Il-Valletta Baroque Festival jibda fil-11 ta' Jannar u jiġi fit-tmiemu fit-28 tal-istess xahar. Festival organizzat minn Festivals Malta b'kollaborazzjoni mat-Teatru Manuel u Visit Malta fost l-oħrajn.